Norma Saliba li qed tikkontesta l-kariga ta' President tal-Partit Laburista tkellmet dwar il-viżjoni tagħha għall-Partit Laburista biex ikun aktar organizzat fil-ħidma tiegħu. Fost l-oħrajn hi tkellmet dwar il-kumitati lokali fejn ipproponiet li l-ammont ta' membri li jkollhom ikun jirrifletti l-ħtiġijiet tal-lokal tagħhom. Sostniet li d-delegati għandhom ikunu fiċ-ċentru tal-ħidma tal-partit għax jistgħu jixprunaw idejat ġodda. Saliba qalet li rwol importanti li għandu jkollhom id-delegati u li jġibu lura l dawk in-nies li għal xi raġuni mill-partit, waqt li wedet li lesta taħdem id fit magħhom biex tavviċina għal dawn in-nies u terġa' ġibhom lura. Tkellmet ukoll dwar il-bżonn ta' tisħiħ fis-sistema tal-customer care tal-partit, filwaqt li saħqet il-ħtieġa li jkun hemm aktar koordinazzjoni biex l-ilmenti li jitresqu jiġu indirizzati fl-iqsar żmien possibbli. Żiedet tajt li priorità oħra li se taħdem fuqha hi l-midja biex il-partit isir aktar proattiv f'dak li hu xandir ta' informazzjoni u jżomm il-poplu informat il-ħin kollu u bekk tonqos il-ħsara li qed issir mill-mezzi soċjali meta jixxandru aħbarijiet folots. Saliba saħqet ukoll dwar il-ħtieġa tal-għaqda fil-partit. U r-riċetta biex naslu toqgħod fuq tlieta. Nisimgħu, nanalizzaw x'għandkom xi tgħidu u niddeċiedu. U bekk inkunu forza ta' bidla u forza rebbieħa. Matul l-istess attività, bosta delegati għamlu interventi fejn waslu suġġerimenti u proposti dwar dak li jixtiequ jaraw fil-Partit Laburista.